Church Trails, a journey of discovery dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love that guided our Maltese ancestors. Follow the trail, witness the faith. Is-Sibt it-Tajjeb. Nilqakom għall-Qudiesa tal-lum immexxija minn Monsinjur Joe Bajjada, il-President tal-Kapitlu tal-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu s-Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Alla bat lill-ibnu imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi biex ikollna l-adozzjoni. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa Ħuti ejjew nitolbu maħfra l-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti li kont mibgħud biex tfejjaq lill-bnedmin ta' qalbhom niedma, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ġejt biex issejjaħ lill-midinbin, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li qiegħed fil-lemin tal-Missier biex tidħol għalina, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, bil-biġja ta' ibnek il-waħdini fostna, inti joġbok tiddi qudiemna b'dawl ġdid. Atina li bħalma hu bit-twelid tiegħu minn Marja Verġni issieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin, hekk ukoll aħna ikollna l-grazzja li nissieħbu miegħu fis-saltna tiegħu. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, minu dak li jeleb lid-dinja, jekk mhux min jemmen li Ġesu hu Ibn Alla. Dan huwa dak li ġib l-ilma u d-demm Ġesu Kristu. Mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-demm. U l-Ispirtu hu li jixed, għax l-Ispirtu hu l-verità. Tlieta huma dawk li jiġdu l-Ispirtu, l-ilma u d-demm. U tlieta jaqblu fix-xhieda tagħhom. Jekk aħna nilqgħu x-xhieda tal-bnedmin, ix-xhieda ta' Alla hija aqwa. Din hija xhieda li Alla jagħti dwar ibnu. U min jemmen lill-iben ta' Alla għandu din ix-xhieda fih innifsu. Iżda min ma jemminx lil Alla ikun igiddeb lil Alla għax ma jkunx qed jilqa' x-xhieda li Alla jagħti dwar ibnu. U x-xhieda hija din li Alla tagħna il-ħajja ta' dejjem. Min għandu l-iben għandu l-ħajja, min m'għandux l-iben ta' Alla m'għandux ħajja. Dan ktibtu lilkom li temnu fl-isem ta' Ibn ta' Alla u tkunu tafu li intkom għandkom il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla.
Għas-salmi nwiġbu flimkien Sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. Sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. Sebbaħ Ġerusalemm il-mulej, faħħar l-Alla tiegħek Sion. U jsaħħan l-istanek ta' bwiebek, u jbirkek ġewwa fik lill-uliedek. Flimkien, Sebbaħ Ġerusalemm lill-mulej. U jqiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek, u lilek bl-aħjar qamħ ixebbek, u jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu, bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Flimkien, Sebbaħ Ġerusalemm lill-mulej. U jxandar kelmtu lil Ġakobb, il-liġijiet u d-digreti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamel hekk ma' ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digreti tiegħu. Flimkien, Sebbaħ Ġerusalemm lill-mulej. Is-smawiet nfetħu u nstema' leħen il-missier jgħid, dan huwa ibni l-Għażiż, isimgħu lilu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġwanni kien ixandaru jgħid ġej warajja u minnu aqwa minni li jien ma jistħoqlix nitbaxxa qudiemu u nħoll il-qfieli tal-qorq tiegħu. Jiena għammitkom bl-ilma, iżda huwa jammitkom bl-Ispirtu Santu. U ġara li f'dawk il-jiem ġie Ġesu minn Nażaret tal-Galilea u tgħammet minn Ġwanni fil-Ġordan. U minnu fieħu u tiela mill-ilma ra s-smawiet infetħu u l-Ispirtu bħal ħamiema niżel fuqu. U mis-smawiet instema' leħen inti ibni il-Għażiż fik sibt il-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Għalkemm din is-sena nagħlqu iż-żmien tal-milied bil-festa tal-Mamudija tal-Mulej nhar it-Tnejn, 8 ta' Jannar, illum ukoll stajna naqraw din is-silta minn San Mark illi tirrakkonta propju il-Mamudija tal-Mulej minn Ġwanni il-Battista l-ammiet fil-Ġordan. Ġwanni ra is-sema miftuħ. U għaw niftakru f'dik it-talba illi l-istess u fl-istess ħin karba illi Iżajja il-profeta kien lissen. Mhux li ċarrat is-smawiet u tinżel. Karba li aħna nagħmluha tagħna mulej mhux li ċarrat is-smawiet u ġġib il-paċi fejn hemm l-inkwiet u l-gwerer. Iġġib l-għaqda fejn hemm il-firda. Iġġib il-maħfra fejn hemm il-ħtija. Il-fejqan fejn hemm il-mart. Dan is-sema miftuħ jurina l-Alla li qiegħed jagħti l-grazzja fuq grazzja għal min lest li jirċevija biex l-art terġa' lura għall-istat li fih kien ħalaqa. Meta ra li kollox kien sew. U allura il-bniedem jista' għal darb'oħra jiltaqa' ma' Alla. Tiġi waħda d-domanda għalfejn Ġesu tgħammet jekk hu kien bla dnub. Veru li Ġesu ma kellux għalfejn jitgħammet. Però rrid ikun mhux biss l-ifqar fost il-fqar, l-iżgħar fost iż-żgħar, ma rrid ukoll ikun solidali mal-bniedem. Tabba bid-dnub tal-bniedem, bid-dnub li ma kienx tiegħu. Għax hu ġie għall-midneb bħal Mattew, bħal Zakkew, bħal Maddalena. Ġie għalija, ġie għalik. Il-Mamudija ta' Ġwanni kellha twassal
għall-indiema. Il-Magħmudija ta' Ġesu kellha twassal għal maħfra mill-idejn miftuħa beraħ ta' Alla fuq is-salib ta' Ġesu, anzi fuq is-salib u l-qawmin tiegħu. Jalla aħna wkoll ikun jistoqilna dan iċ-ċertifikat sabiħ illi smajna fil-Vanġelu. Inti ibni l-Aziz, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Jalla fina jsib il-għaxqa tiegħu il-mulej Alla. Sfortunatament illum id-dinja nbidlet. Ħafna m'għadhomx jaraw id-dawl. Illum ħafna jirraġunaw li l-importanti hu li ngħix ħajti, li ngawdija, li nfittex u nsib, li għandi solti ċekċek fil-but, li nakwista dejjem ġibtu kif ġibtu, bis-sewwa jew bid-newwa, bil-fer jew bil-qerq. Altru li għandna bżonn nindmu u nemnu fil-bxara tajba. Għandna bżonn nerġgħu induru lura lejn dak li hu verament essenzjali. Għandna bżonn neżaminaw il-mod kif naħsbuha. Għandna bżonn twelid ġdid. Għandna bżonn nisimgħu il-kelma tal-verità iktar mid-diska illi toġobna. X'jiswa li nimlew il-knejjes? Li għandna bżonnu li nifmu fejn u kif Alla jista' isib il-għaxqa tiegħu fija. U dettall ieħor biex nagħlqu. Spiss nitolbu lil Missier Alla u lil Ġesu Kristu. Imma ninsew lill-Ispirtu Santu. Dak li jagħti l-ħajja, li kapaċi jagħtina l-erf, l-għaqal, il-prudenza. B'hekk biss nista' ngħix il-magħmudija tiegħi fid-dinja tal-lum. In-nisrani li jutrux għall-leħen tal-Ispirtu jispiċċaw wkoll bla vuċi u ma jirnexxilux iwassal l-aħbar it-tajba. Ejja, Spirtu Mqaddes, kebbes il-qlub tagħna. Fil-magħmudija tiegħu Ġesu jidher lid-dinja bħala il-Messija li kkonsagrat bl-Ispirtu Santu u li ben il-maħbub tal-Missier li batu biex joffri ħajtu fid-dwa għall-kotra. Ejjew nitolbu biex aħna ngħixu l-konsagrazzjoni li rċevejna meta twelidna mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu fil-magħmudija. Waqt li ngħidu sawwab fuqna mulej l-Ispirtu tiegħek. Sawwab fuqna mulej l-Ispirtu tiegħek. Għalli mamdin ġodda biex jikbru fil-fidi u fil-fedeltà lejn Kristu, profeta, saċerdot u sultan nitolbu. Sawwab fuqna mulej l-Ispirtu tiegħek. Għall-knejjes insara biex jifmu li wieħed hu id-don tal-Ispirtu li rċevew permezz tal-magħmudija u bekk jaħdmu għall-għaqda ta' merħla waħda fi Kristu l-mulej nitolbu. Sawwab fuqna mulej l-Ispirtu tiegħek. Għatfall li jgħixu f'istituzzjonijiet ta' karità biex isibu l-imħabba u l-għoża meħtieġa għall-edukazzjoni tagħhom nitolbu. Sawwab fuqna mulej l-Ispirtu tiegħek. Għalina li jinġbarna biex niċċelebraw din l-Ewkaristija biex nagħtu widen għall-leħen ta' Kristu fil-kelma tiegħu nitolbu. Sawwab fuqna mulej l-Ispirtu tiegħek. Missier Qaddis ibnek Ġesu Kristu konsagrana bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħu, għatina nitolbuk li ngħixu b'impenn id-don ta' wlied adottivi tiegħek li rċevejna fil-jum tal-magħmudija tagħna, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Bihillum idda qudiemna l-emil tal-aġeb tal-fidwa tagħna. Għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħa l dejjem u bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex mir-raħibati ħaj il-ħobs radlek il-ħajr, birku u qasmu taħ li d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr taħ li d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Irroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arrustaħa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja. Għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikull li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħal maħna naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħalniex fit-tiġrib. Iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba fil-ħiniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija jislimu laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sina Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li neħħi d-dnubiet tad-dinja. Xen jindaw kelli huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti tmexxi il-poplu tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna. Fit-tieba tiegħek jieqaf magħna issa walli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li jgħaddu u hekk inħabirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben
u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Kif naslu fit-tmiem il-quddisa ċċelebrata minn Monsinjur Joe Bajjada, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Minn żmien il-Covid ngħidlek fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontiera ta' 4 jew 5 minn nies volontiera mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontiera li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontiera dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Bisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' it-talb tagħna, eħlesenna u wieqaf magħna, glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw il-misteri tal-ferħ. Fl-ewwel misteru meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubijietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fit-tieni misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur il-qariba tagħha, Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard.
Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fir-raba misteru nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missier nari inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimlija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimlija il-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna għalik jisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubiet, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misteru nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna għalik jisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmugħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u orina wara dan it-turufnament il-Ġesu. Frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija.
Itlob għalina qaddieshom Alla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. għall-intenzjoni tal-Papa missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmijek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Litanija tal-Madonna mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qajt tal-btana. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġib. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Guarda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martiri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella is-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju imqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddieshom Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu, għatirilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbu. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza Marija u Glorjuża dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Islim għalik talba lil San Giuseppe, islim għalik ħarris tal-Feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha,
miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddi Giuseppe kun missiera lina l-koll, mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, u Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek li sem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.